F'dan iż-żmien tal-ġimgħa mqazza, is-Soċjetà Mużikali Marija Bambina Banda Vittoria Naxxar qed titella wirja artistika b'diversi statwi u figuri minn kollezzjonijiet privati minn Naxxarin stess. F'din il-wirja bl-isem ta' Jexua fid-del tal-ħarsa tiegħu hemm ukoll abbozzi ta' artisti differenti fosthom l-artist Naxxari Genix Falzon kif ukoll xini relatati ma' dan iż-żmien sagru. B'din il-wirja is-Soċjetà Mużikali qed iżżomm l-impenn tagħha ta' wirja tal-ġimgħa l-kbira kull sena. Jeremy Bellija, wieħed mill-organizzaturi ta' din il-wirja, spjega li l-ħidma bdiet minn wara l-miliet fejn bdew jitkellmu man Naxxarin biex jaqdu x-xogħlijiet kollha f'daqqa. Għal-bidu kienet anke diffiċli għaliex ridna nitkellmu ma' ħafna nies, huma kollha kollezzjonijiet privati, jiġifieri jkun hemm min jaċċetta mill-ewwel, anke ħabba sigurtà u jistgħu jintlaqtu. Jiġifieri ma sibna l-kooperazzjoni ta' ħafna nies u irnexxina nagħmlu wirja xogħol ħafna ta' artisti differenti jew anke ta' artisti mejtin, jiġifieri l-ħallewna, Renzo Gawċi u Nawil Kawki. Fil-wirja wieħed isib xogħlijiet riċenti kif ukoll antiki. Issa ddeċidejna li nħaltu x-xogħlijiet u jkun hawn anke xogħlijiet antiki, xogħlijiet huma ta' bozzi, ġifieri statwi li llum il-ġurnata jinsabu fi knejjes. Għaw xogħol ta' tliet ġenerazzjonijiet tal-familja Kamilleri Kawki, nibdew minn Nannu Wistin Kamilleri, Alfred u Michael Kamilleri Kawki u Aaron u Adonai, ġifieri dawk huma tliet ġenerazzjonijiet. Mbagħad xogħol antik, kurċifissi ta' seklu 18, seklu 17, xogħlijiet tal-Lavorju anke tal-Eċċe. Il-wirja qed tittella fis-swali tal-istess sede u hija miftuħa kuljum sa ħadd il-għid.